L-arti fl-ispazji pubbliċi, inizjattiva li żewweġ 3 affarijiet differenti: l-arti, il-komunitajiet u l-ispazji pubbliċi. Kooperazzjoni bejn il-kunsilli lokali u artisti tal-lokal li se tissarraf f'disbieħ ta' bliet u rħula Maltin. Dan wara li permezz ta' sejħa pubblika, kunsilli lokali f'pajjiżna talbu lill-artisti mill-lokalitajiet tagħhom biex jippreżentaw proposti għal installazzjonijiet artistiċi li jistgħu jittellaw fil-lokalità. Kienu diversi l-artisti li wieġbu għal din is-sejħa biex issa l-lokalitajiet ta' Pembroke, Ħall-Qormi, Marsa Skala, In-Naxxar, Iż-Żejtun u Ħaddingli se jkollhom biċċiet ta' arti eżibiti b'mod permanenti fl-ispazji miftuħa tagħhom. L-artisti li se jkollhom l-arti tagħhom eżibiti huma Stephen Saliba għal Pembroke, il-grupp Forward Architects għal Ħall-Qormi, Mario Samut għal Marsa Skala, Sonny Gatt għal Naxxar, Run Bow Jacobsen għal Żejtun u Charles Zammit għal Ħaddingli. Minjaturi ta' dawn il-biċċiet artistiċi jinsabu eżibiti fil-Kavallier ta' San Ġagbu fil-Belt Valletta.